Robert Abela qed jibqa' jinsisti li jekk verament l-inkjesta dwar Vitals ġiet konkluża issa ġimgħa qabel l-elezzjonijiet dan ikun terrorizmu politiku, diskors meqjus bħala attakk dirett fil-konfront tal-ġudikatura b'kundanni minn kull sfera tas-soċjetà. Bosta ddiskrivew id-diskors ta' Abela bħala wieħed il ġej minn paranoja qawwija b'diversi persuni jikkritikaw kliem il-Prim Ministru. Bin-nies jinfexxu f'barax ta' kummenti fuq is-sit elettroniku tat-Times wara l-aħħar dikjarazzjonijiet illi għamel Abela. Inevitabilment ħafna staqsow għaliex ma jridx illi l-istituzzjonijiet jaħdmu x'qed ibeżża lill-Prim Ministru jekk ma sar xejn ħażin mill-predeċessur tiegħu u jekk tali reazzjoni tistax tfisser ammissjoni ta' ħażen minn anfisha. Bosta insistow li din hija pressjoni partiġana u dittatorjali fuq il-ġudikatura min-naħa tal-Prim Ministru fil-konfront tas-saltna tad-dritt. Kritika li waslet mill-Kamra tal-Avukati kif ukoll mill-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg saħaq illi dan huwa attakk faħxi fuq il-ġudikatura wara illi Abela qal li l-inkjesta maġisterjali issa ġiet konkluża. Bernard Gregg insista li l-kummenti ta' Abela dwar il-maġistrati inkwerenti huma irresponsabbli u perikolużi u li b'mod sistematiku viljak qed jattakka lill-imħalfin u l-maġistrati fit-twettiq tad-doveri kostituzzjonali tagħhom biex issir ġustizzja. Diversi persuni kommentaw li Abela qed jagħmel minn kollox biex ibeżża lil min għandu d-dover illi wettaq xogħlu u li ssir ġustizzja, diskors intis biex ixewwex il-hardcore tal-Labor. Diskors irresponsabbli, diskors perikoluż, diskors meqjus bħala wieħed illi ġej minn paniku illi ħakem lil mexxej Laburista.